kienu ħafna żgħażagħ ukoll, kien sabiħ ħafna, proset ta' sew lil kulħadd. Ta' klassi hux. Eċċellenti. Temp iffavorixxa, kien sabiħ ħafna eċċezzjonali. Very, very nice. Ħafna, ħafna. Welcome to Opening Notes, the season opening concert of the Malta Philharmonic Orchestra. Fantastic evening, vera kien tajjeb, ħad gosli għamluħ flapper tal-lura seta jihu gosbiħ kullħat. Teb tajjeb l-orkestra torrox fitu koll u t-mur f-postiet fejn nis jisassib aktar fil-viċin taħħaw koll. Ideja tajba ħafna n-sin xtiju l-kiku, jukan għawuk tam dal konċerti barra, ideja tajba ħafna. Sabiħ ħafna varijat, kien għaw tendenza tajba ħafna, naħseb illi n-nis biex tijani, għom dawla f-varijat. Għasab inizjattiva tajba ħafna x'biss kien sfortunat Malta dan naħsbu l-mużika klassika hija xi ħaġa forsi ta' nies ta' ċertu età jew ta' min jaħsibha b'ċertu mod. Iżda kif se nara wkoll kien kunċert kulħadd id-dever tagħha. L-orkestra iktar ma jgħaddi żmien ma' kull kunċert li nara, iktar nara kemm maquda fil-kwalità u l-eċċellenza li qed tipprova.